Il-minuta tibda issa. Phyllis Muscat, Chairperson tal-Majkas. Phyllis, il-Majkas, x'inhu? Mela, il-Majkas huwa il-Mużew Nazzjonali tal-Arti Kontemporanja. Għadu kemm ġie inawgurat fil-25 ta' Ottubru qiegħed hemm biex jagħti pjattaforma lill-artisti Malti u artisti barrani biex nesibixxu fil-galleriji tagħna. U x'jistgħu jistennew in-nies minn dan il-mużew? Għandna l-esibizzjoni ta' Joanna Vasconcelos li inaugurajna l-mużew biha. Ħadkun hemm sa l-aħħar ta' Marzu, barra minn hekk għandna open weekend fis-7 u 8 ta' Deċembru. Ħajkun attivitajiet għal-familja, ħajkun orkestra li ħatkun qed tagħti kunċert kemm is-sibt u kemm il-ħadd u ħajkollna wkoll attivitajiet fejn it-tfal jiġu mdawra ma' esibizzjoni ikun hemm opportunità wkoll għat-tfal li jpenġu jieħdu sem proattiv fl-attivitajiet. Ħatkun interessanti ħafna.